L-ALS hija marda li taffettwa n-nervituri li jikkontrollaw il-muskoli. Min ikollu l-ALS jitlef il-ħila li jitċaqlaq, li jimxi, jitkellem, jibla u eventwalment anke jieħu n-nifs. Ma' TVM News, studenta tad-dottorat fl-Università ta' Malta, Silvana Tabone, qalet li Malta għandha waħda mill-olarati ta' inċidenza tal-ALS fl-Ewropa. Parti minna minħabba ġenetika unika. Statistikament, persuna jew anke tnejn qed jiġu identifikati li għandhom l-ALS. Fejn dan wieħed jikkonsidra li f'Malta il-popolazzjoni hija żgħira, dan diġà huwa xi ħaġa ferm allarmanti. Mhux talli hekk, imma talli ir-rata qegħdin naħsbu li din se tkompli tiżdied. Fejn tant li se tiżdied dan qegħdin naħsbu li meta tikkumpara mal-Ewropa din se tiżdied persentaġġ ta' kważi 30% fuq l-20 sena li ġejjin għaliex l-età tal-popolazzjoni donna qiegħda tavanza iktar ma' żmien jgħaddi. Bilan li tavvanza l-istrateġija trattament tal-ALS, l-Università ta' Malta bdiet kollaborazzjoni internazzjonali fir-riċerka mal-Università Zhuai-Tong ta' Shanghai fiċ-Ċina, illi fil-qalba tagħha hemm il-proġett Astrals. Aħna ftit ta' snin ilu għamilna skoperta importanti fejn sibna illi pazjenti Ewropej, inkluż pazjenti Maltin, għandhom fattur ġenetiku komuni illi jolli il-livell ta' riskju biex individu jiżviluppa din il-marda. Aħna qed nibnu fuq din il-finding li għamilna biex issa niskopru dawk il-miri molekolari komuni illi huma downstream jew kollha isfel ta' din il-fattur ġenetiku biex hekk infasslu terapiji, infasslu trattamenti. F'dan il-proġett ser isiru testijiet fuq insetti partikolari magħrufin bħala fruit flies, kif spjegat ir-riċerkatriċi Francesca Grek. Waħda mill-ikbar vantaġġi hi li s-sistema bioloġika tagħhom hija vera simili tal-bnedmin iżda inqas komplessa. Kif ukoll 75% tal-ġeni tagħhom huma komparabbli wkoll ma' tal-umani. Barra minn hekk minħabba li l-ħajja tagħhom hija maġla iktar inkunu nistgħu nagħmlu esperiment li jaġlu iktar u minn hekk noħorġu riżultati li huma utli u aktar malajr. Spjegaw li jittama li kollaborazzjonijiet ma' msieħba differenti iwasslu għal trattament tal-ALS.